Design proġett madwar il-pajjiż valur totali ta' 350 miljun euro fuq 750,000 metru kwadru. Dawn huma xogħlijiet li għaddejjin bħalissa jew li waslu biex jibdew u li qed tmexxi Project Green madwar il-pajjiż kollu sena u nofs minn meta twaqfet. Minn ġnien l-indipendenza fil-qalba ta' Birżebbuġa fejn ix-xogħol mexa ġmielu għax-xogħol li għaddej ukoll fi ġnien is-Serenità f'Santa Luċija fuq art li kienet magħluqa għall-pubbliku. U jekk immorru lejn iċ-ċentru tal-pajjiż f'Pembroke insibu art miksija bil-konkos li ma kinitx tintuża u li issa wkoll se tkun qed issir ġnien li fih ser jitħawlu aktar minn 300 siġra u arbuxell fosthom ħarrub, ballut, żebbuġ u siġar ta' ġuda. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' Project Green Joseph Kuxkieri wieġeb għal kritika li ssir illi wara li l-proġetti jsiru ma ssirx il-manutenzjoni meħtieġa. Għandna madwar 150 persuna li jagħmlu manutenzjoni f'ħafna sites f'Malta u Għawdex, ħafna sfidi, pereżempju għandek is-sfida tat-temp, ġifieri sħana enormi li qed tagħmel. Ċertu tisja mhux qed tlaħħaq, ġifieri dik hemmhekk qed naraw kif nistgħu aħna nammeljuraw dak il-proċess. Ikollok anke pereżempju sfidi ta' vandaliżmu pereżempju, anke sfidi fejn tħol is-sigurtà tal-ġonna pubbliċi. Fil-waqt li fakkar li din il-ġimgħa stess tħabbar il-proġett tal-Masġar tal-Pjeta qal li s-sena d-dieħla Project Green għandha diversi proġetti oħrajn li se jkunu qed isiru. Nikkalkulaw aħna li nvaraw madwar 20 proġett ġdid. Uħud minnhom ikunu anke ta' 60,000 metru kwadru, 30,000 metru kwadru. Ġifieri proġetti li huma ta' ċertu skala ħanejtek. Wieħed mill-proġetti li se jkun qed jibdew Fajn Silem fejn se jkun qed isir park li se jkollu bħala waħda mill-għanijiet tiegħu il-ħażna tal-ilma. Dan se jsir fuq medda ta' 1140 metru kwadru se jitħawlu fih mal-40 siġra u se jiswa ftit aktar minn miljun euro. Is-Sur Kuxkieri qal li x-xogħol huwa kontinwu u kull xahar jiżdied proġett wieħed jew tnejn u qal li Project Green topera bħala kumpanija li tiżviluppa dvara u mbagħad tmantni proġetti ta' spazju ħodor. Hija entità responsabbli mill-ippjanar u d-disinn li mhux biss jieħu l-ħin imma jsir b'reqqa u rispett lejn il-kunċett ta' sostenibilità. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green temm jgħid li l-entità qed taħdem biex kemm jista' jkun titnaqqas il-burokrazija u proġetti ma jkollhomx għalfejn idumu 9 xhur jew sena biex jibdew.